Fl-aħħar jiem is-soktat il-ħidma tal-uffiċjali tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili fil-Greċja kif qed ikomplu jinfirxu nirien ikkawżati misħana qawwija li qed taħkem diversi pajjiżi fl-Ewropa. Fil-bażi tal-Protezzjoni Ċivili tal-Greċja, il-kontinġent Malti kellu żjara mill-Ambaxxatur Malti għall-Greċja, Joseph Kuxkiri, li qal li l-għajnuna tal-Protezzjoni Ċivili hija importanti ferm f'dawn iż-żminijiet diffiċli għall-poplu Grek. Hawnhekk ukoll bħalma ġara f'pajjiżi oħra tal-Mediterran jiffaċċjaw anke problemi oħrajn minħabba din hawn nisħanat minħabba il-problema li hawn fil-klima. Kien hawn ukoll ħafna tuħ ta' dawl, tuħ ta' provvista tal-ilma u kien hawn anke inċidenti kbar ta' nirien, speċjalment fi Gżira ta' Rodi. Fil-Greċja, il-Chief Assistant Rescue Officer Michel Gallia spjega id-diffikultajiet li t-tim ta' 20 uffiċjal Malti qed iħabbat wiċċu magħhom. Waħda mill-problemi li qed nitfaċċjaw hija t-topografija tal-reġjun fejn qegħdin, aħna qegħdin ġo Ancient Olympia, u wkoll isħana kbira li hawnhekk. Uffiċjal mill-Protezzjoni Ċivili tal-Greċja kellha kliem ta' tifħir u apprezzament lejn ix-xogħol impeccabli tal-uffiċjali Maltin. Already Maltese firefighters participating in putting out fires in Iraklia and Salmoni by the side of Greek firefighters. Il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Bajrin Kamilleri tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli jinvesti bisħieħ f'dan id-dipartiment biex apparti li jkopri l-eżiġenzi ta' pajjiżna ikun jista' jagħti semu f'operazzjonijiet oħra barra l-pajjiż. Mhux biss nkun qed nassistu allura f'nirien u anke f'xogħol li huwa ppjanat diġà, iżda wkoll il-ħaddiema tagħna ser ikollhom iċ-ċans li jieħdu taħriġ illi fil-verità ħajkun bżonn sal-meta jiġu lura Malta.